Il mepa klassifikat il knisa tal-Manikata bħala proprjetà skedata fl-ola grad. Baq din il knisa ser tkun protetta minn zvilupp li ta jemm il-labshimot ir raħal zaħir tal manikata sar parroċċa fl-1975. Il-knisja parroċjali dedikata li San Giuseppe imnit mil-perit Richard England, li biex għamila ġispirat mil-girna li xikultant naraw f'nofs xialqa li fija l-bdiwa jerfaw l-odot taħħom. Fl-ħar zmin il-knisja laqtet l-attenzjoni tal-medzi tal-xandir wara li l-mepa approvat applikazzjoni tal-kappillan tal-lokal biex jamez svilupp il-swiet il-knisja. L-izvilupp approvat kien jinkludi l-bini ta' maħzen u kamra lezzjonijiet reliġjużi u edukattivi. il permessa approvat ġab miaw stmerrija minna t-ambientalisti u personi mitla tal-kultura. Iżda jessa l-mepa ħabret li kull zvilupp fuq il knisja jriti brispet lejn il-valur arkitettoniku taħħa. Fil-ġumat li għaddew l-autorita tal-ipjanar skedat aktar minn 50 knisja.